Isimni Ksenia Sammut u għandi 10 snin. Nitgħallem il-pjano u ħankanta f'kategorija A. Kulħadd jitkixkix mis-Sahara tal-ġibjun, kulħadd jitwerwer għandha dwiefer daqs tal-jum. Għajnejha bujatu fil-ħafra suwed lam, u b'dak li mnieħer boġġu tal-paċeri plam. Tirkeb nixkupa tola l-fuq lejn ismewit, ma tantx id-dum forsi kemm tagħmel żewġ dawrit. U b'dak il-leħen illi jidri mal-wiedin, u tmur fit tmur jiqpa jinstema' kull imkien. Ara ġejja s-Sahara tal-ġibjun, kulħadd jibża u jistaħba bir-raġun. Iżda jien nibqa' barra u ma nibżax, naħrab minna ma tarax. Tinżeħ dejja xi xkupa tkun inti, mak toħodni dawra magħha xi pjaċir. Tiġkemmejja tuxiri għax ma tismax, ejt li trid ma jimportax. Provajt nistaqsi tas-Sahara fejn id-dar, għax hawn min qalli ma toħroġ sa nofsinhar. U hawn min jgħid li kull filgħodu ssir qattus, min jaf jekk qatt xi darba kellha xi għarus. Kulħadd jitaqta' u jivvinta l-lajjiet, kull meta tidher is-Sahara jfeċ l-inkwiet. Biss ma nafilx għax lili qatt m'għamlitli xejn, anzi titbissem x'intarani tgħid għalfejn. Ara ġejja s-Sahara tal-ġibjun, kulħadd jibża u jistaħba bir-raġun. Iżda jien nibqa' barra u ma nibżax, naħrab minna ma tarax. Tinżeħ dejja x'impli xkupa tkun inti, mak toħodni dawra magħha xi pjaċir. Tiġkemmejja tuxiri għax ma tismax, ejt li trid ma jimportax. Il-bieraħ tlajt sa fuq il-bejt u l-ħsat mhux ftit, il-maħt li xkupa irrumplata ġo tapit. Rajt il-kappell minn xorb il-labar tal-irxid, għaddi li sib ġo moħħi b'salt mar li l-aptit. Ma stajtx li ċaqla ommi ma dal-sib xenu, u wissa bżajt ninżel fi kċina naffaċċja. Bissiet nafax issa tliet bil-kurzita, tgħid is-Sahara tal-ġibjuni għal-mama. Ara ġejja s-Sahara tal-ġibjun, kulħadd jibża u jistaħba bir-raġun. Iżda jien nibqa' barra u ma nibżax, naħrab minna ma tarax. Tinżeħ dejja x'impli xkupa tkun inti, mak toħodni dawra magħha xi pjaċir. Tiġkemmejja